Bidu l-fkirem fajndu fiħa, din l-aħbar ħadni għafferħa, fejn kontrast mal-embrijuni, ridna nassu bl-akbar ħerqa, f'dan iż-żmien li kulħadd jaf jixtaq, kull tweġiba tibqa' vaga. Trabi mkewsa minn ġotubi, tgħid il-ħajja għada sagra. Faqsu, faqsu, faqsu l-bajt tal-fkire. Sitta, tminja, imbagħad żewġ tużani, ċans ta' stessu mal-fkire, għalfu Facebook insike, tmeku tkaxkru żar ħelwi, lejn il-bahar trid neżli, tmeku tkaxkru żar ħelwi, lejn il-bahar trid neżli. Tgħid l-istorja il-fkire, f'20 sena jiġu lura, biex ibidu l-post fejn twildu, kos kif taġbek in-natura. Fajtu fiħa l-biznis kiber sew, ma swew xejn il-krib tal-lecture, ma jersa jek mux membru, li f'umbrella l-kiosk su deck-chairs. Faqsu, faqsu, faqsu l-bajt tal-fkire. Sitta, tminja, imbagħad żewġ tużani, ċans ta' stessu mal-fkire, għal fuq Facebook imsiken, tmeku tkaxkru żar ħelwi, lejn il-bahar trid neżli, tmeku tkaxkru żar ħelwi, lejn il-bahar trid neżli. Il-fkiren trid tiftakar, lastik qatt ma tar mill-bahar.